it-tlieta ta' 30 ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Luqa, kapitlu 13, versi minn 18 sa 21. F'dak iż-żmien Ġesu qal: lil xiex tixbaħ is-saltna ta' Alla u ma xiex se nxebħuha. Tixbaħ lil żerriegħa tal-mustarda li wieħed raġel qabad u żeraħħa fil-ġnien tiegħu u mbagħad kibret u saret siġra u l-għasafar tal-ajru marru jbejtu fil-frijej tagħha. U reġa' qalilhom: ma xiex se nxebbaħa is-saltna ta' Alla. Tixbaħ lil ftit ħmira li waħda mara qabdet u ħaltet ma' 3 sigħan dqiq sakemm għoliet il-għaġna kollha. Il-kelma tal-mulej tifħil lilek Kristu. L-eżempju taż-żerriegħa tal-mustarda u tal-ħmira fit-tqiq jalmuna ħafna dwar is-saltna ta' Alla. Iż-żerriegħa ċkejkna tal-mustarda tassew tikber f'siġra u tatratta ħafna għasafar li jiġu jnaqru iż-żerriegħa sewda u ċkejkna li tipproduċi. Is-saltna ta' Alla taħdem bl-istess mod. Tibda b'bidu umli u żgħir fil-qlub tal-bnedmin li huma lesti jilqgħu il-kelma ta' Alla u mbagħad taħdem b'mod li ma jidirx u titrasformak minn ġewwa. L-eżempju tal-ħmira hu eżempju qawwi ieħor ta' din l-istess bidla. Meta il-ħmira tiġi miżjuda mal-għaġna tal-ħobż, isseħħ trasformazzjoni u r-riżultat ta' meta jinħema jidher ċar mill-ħobż tajjeb u bnin li l-bniedem tant jeħtieġ. Is-saltna ta' Alla tipproduċi wkoll trasformazzjoni f'dawk li jirċievu l-ħajja ġdida li joffrilna Ġesu. Meta aħna nagħtu ħajjitna lil Ġesu, il-ħajja tagħna tiġi mibdula bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li jagħmar fina għax irċevejnieh fil-magħmudija. Inti temmen fit-trasformazzjoni li l-Ispirtu Santu jwettaq fik kull darba li jintamel ħiltek biex tgħix skont it-tagħlim ta' Kristu u tal-Knisja? X'qed tagħmel biex tesperjenza din il-bidla fik u tħeġġeġ l-oħrajn ħalli wkoll huma jinbidlu f'dak li jrid minna l-Ispirtu Santu? Temmen tassew li hu jrid minnek il-qdusija tiegħek? Mulej, imlili bl-Ispirtu Santu u għamilni aktar nixbaħ lill-imgħallem tiegħi, Sidi Ġesu, permezz ta' dik il-qdusija li trid tara fija. Żid il-ħeġġa tiegħi għas-saltna tiegħek u nissel fija xewqa qaddisa li jiena ngħix biex noġbok u natik glorja. Amen.